Fl-aħħar sigħat ħabbru l-ismijiet taż-żewġ personalitajiet televiżivi li ntażlu għal Go Reality Weekend li se jxandar f'dan it-tmiem il-ġimgħa fuq One. Dawn huma l-preżentatur ta' Clinton One, Clint Bajada, u l-attriċi ta' sensiliet komiċi Manolita Grek. Clint u Manolita se jkunu qegħdin jingħaqdu ma' Phil Cope u Althea Corlett u ċuħ ta' kampanja kummerċjali kurrenti dan sabiex il-ġimgħa is-Sibt u l-Ħadd jesperjenzaw realtà differenti. Il-ħajja fuq cabin cruiser ma jistgħux jinżlu minnu bil-kameras fuqhom. Se jkollhom ħafna sfidi li se jarawhom jagħmlu użu kontinwu minn smartphones, tablets u l-mobile internet kemm biex jakkwistaw dak li jkollhom bżonn bħal ikel, iżda wkoll biex jaffrontaw l-isfidi li hemm ippreparati għalihom. Dalgħodu One News kien preżenti f'Taslima fejn kienet għaddejja l-ħidma biex kollox ikun lest biex tibda x-xandira. F'kumment ma' One News, Clint u Manolita uraw l-entużjażmu tagħhom għal dan it-tmiem il-ġimgħa li se jkun tassew differenti mis-soltu. Looking forward għax hija xi ħaġa li qatt m'għamilt speċita, qatt ma rqatt fuq cabin cruiser. U fl-istess mhux nibża ta' ma qisu peress 3 ijiem, allura fl-istess post bdejt taf kif x'ħajjiġri u dan nista' naraw, ma on the whole looking forward. Nemmen li ser tkun esperjenza sabiħa minħabba l-fatt li ħankunu qegħdin erba' minn nies li ma nafux il-xulxin, l-isfidi, challenges li ser ituna l-organizzaturi li fl-opinjoni tiegħu huma l-aqwa li hawn f'Malta jidhru li ser ikunu interessanti. Ħajkonna bżonn l-użu tat-teknoloġija, ħajkonna ħafna interazzjoni man-nies. Partijiet sħaħ minn Go Reality Weekend li se jkun preżentat minn Ian Busuttil se jxandru live matul it-tmiem il-ġimgħa kollu fuq l-istazzjon One.